Għal darbohra se jittella is-Summer Last Music Festival f'Ħalaxa li din id-darba u għall-ewwel darba se jkun maqsum fuq 3 ijiem nhar il-ġimgħa 17, nhar is-18 u l-ġimgħa 24 ta' Mejju. Bħalissa għaddejn l-aħħar preparamenti biex kollox ikun lest u dan il-festival jitgawda fil-qalba ta' raħal ta' Ħalaxa propju fl-Għaxaq Grounds bis-swit il-Pjazza Ewlenija. Kollox jibda permezz ta' wieħed mill-aqwa artisti fix-xena mużikali Taljana, Umberto Tozzi. Is-serata tiftaħ bis-sem tal-grupp popolari Malti The Travelers li mistennijatu spettaklu mill-isbaħ. DJ Alex Grek se jkun qed jagħlaq is-serata b'għażla ta' mużika ta' tmeninijiet. Is-sibt 18 ta' Mejju daw kollha preżenti se jkunu jistgħu jiddefertu flimkien mal-kantanta Amerikana Anastasia. Dakinhar jieħdu sehem ukoll artisti lokali Different Mind, Kurt Kalleja, Glenn Vella u DJ Ziki. Fl-aħħar jum id-dedikat għal mużika tad-disajnijiet li spettaklu se jiġi offrut fost oħrajn minn Corona u DJ Prezzjoso f'kunċert b'xejn, kif sar fi snin moddija matul il-festival li għandu l-appoġġ tal-Ministeru għall-Kultura u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu se jinġabru donazzjonijiet tal-karità u din is-sena dan se jsir b'risq Darbjorn.